Il-Partit Laburista sar bħal mafja ta' Cosa Nostra. Jiddefendi lil tal-familja minn kelli huma ħatja moralment, etikament u legalment. Kienet din l-aħħar minn sensiela ta' dikjarazzjonijiet qawwija u kritika li bħalissa qed teffaċċja l-Gvern Laburista. Kritika li ġejja minn nies li mhux jiddejqu jitkellmu apertament dwar dak li d-deputat Laburista Rosien Kutajer sejħet bħala ħniżrijiet. Il-kap tad-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università ta' Malta Mario Thomas Vassallo f'post fuq il-medja soċjali kiteb li l-Labor sar bħal mafja, fejn spjega li l-mod kif qed jaġixxi l-Gvern huwa l-mod ta' kif joperaw il-mażunerija u l-mafja. Mario Thomas Vassallo qal ukoll li mhux jinduna l-Partit Laburista huwa kemm qed inaffar Laburisti ġenwini li dejjem imxew skont is-sewwa bla maqat talbu xejn minn għandok fis-seta. Huwa ċar li Vassallo kien qed jirreferi għal każ relatat maċ-ċesto Rosien Kutajer fejn id-deputat Laburista nqabdet tiftaħar ma' Jorgen Fenech li trid titħanżerija wkoll. Dan apparti li ħarġu provi tar-rigali u l-flejjes li kienet tirċievi mingħand l-istess Fenech meta diġà kien magħruf li huwa s-sit tal-kumpanija segreta 17 Black. Iċ-ċezzi pubblikati fuq il-blog ta' Mark Camilleri juru wkoll li Rosien Kutajer kienet qed iddaħħal flus wara li baqgħet tiddefendi lil Jorgen Fenech fl-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa u tuża l-pożizzjoni tagħha biex titħanżer. Iċ-ċezz ikopru l-perjodu tas-sajf tas-sena 2019 meta fil-Kabinet ma' Kutajer kien hemm anke il-Ministru Owen Bonnici. Kien għalhekk li staqsejna lill-Ministru tal-Kultura u l-Arti biex jgħidilna min kienu l-persuni li kien qed tirreferi għalihom Kutajer bħala politiċi li jitħanżru. Owen Bonnici ma jwieġeb assolutament xejn. Min huma dawk in-nies li tirreferi għalihom Rosien Kutajer fiċ-ċezz li ġew pubblikati? Jiena fuq il-każ ta' Rosien Kutajer il-Prim-Ministru tkellem u qal b'mod ċar il-fema li esprima li jiena naqbel magħha perfettament. Ma di qed tgħid li kien hemm in-nies li tħanżru dak iż-żmien, min huma dawn in-nies qed tirreferi għalihom? Il-Prim-Ministru diġà pronunzja ruħu fuq dan is-suġġett u naqbel miegħu perfettament. Lilek qed insaqsi ġvinti bħala Ministru. Min huma dan nies? Il-Prim-Ministru diġà pronunzja ruħu fuq dan il-każ u jiena naqbel miegħu perfettament. Ma taħsibx li tal-mistrija li Rosien Kutajer għadha tifforma parti mill-Gvern Laburista wara dak kollu li ħareġ fiċ-ċezz? Diġà għatlek il-kummenti tiegħi fuq. Ma xi skomdu biex twiġibni ġed insaqsik mistoqsija bażika. Skomdu immens biex twiġibni fuq. Diġà għatlek tajtek il-kummenti fuq dal-każ. U miċ-ċezz ħarġu wkoll Jorgen Fenech kien ħaġa waħda ma' Kastilja kien jaf ħafna affarijiet li jablinti wkoll bħala Ministru qasbis kont tkun tafhom dak iż-żmien. Nerġa' ngħidlek il-Prim-Ministru diġà għadda l-kummenti tiegħu li jiena naqbel magħhom perfettament. Owen Bonnici qalinna biss li n-nies għandhom fiduċja fil-Gvern tiegħu u njora l-kollox il-fatti xokkanti li ħarġu dwar is-saħħa li kellu Jorgen Fenech ma' dawk tal-qalba f'Kastilja. In-nies iħarsu lejna b'fiduċja għaliex jafu li aħna qegħdin f'pożizzjoni li nagħtu risposta. Fiduċja meta tieħorġu dawn l-attakki kollha u daw il-niżriet kollha. Ġifieri kif sa tgħid li n-nies kollhom fiduċja fil-Gvern Laburista? Il-fiduċja aħna naħdmu għaliha kuljum. Marija Francalanza, Annet News.